dan il-bniedem, se ngħid tliet affarijiet żgħar fuq fil-qosor ħafna, l-ewwel qabel kollox, bniedem integru, bniedem awtentiku, bniedem ta' veru, ta' veru. Meta tarahu tisimgħu, m'għandekx dubju x'inti tara jew x'inti tisma'. Ma tistax taħseb u tgħid imma fejn qiegħed jgħid hekk. Imma fejn irid jasal m'għandekx ċans. Għax dak li tara kien Dun Mikiel. Dak li jgħid kien Dun Mikiel. Raġel integru għaliex għax kien ħaġa waħda ma' Alla. ħaġa waħda ma' Alla. Jiena ġieli kont narah, niftakru sew. Jagħmel parti mill-esperjenza tal-vokazzjoni tiegħi kif jagħmel parti mill-esperjenza tal-vokazzjoni ta' ħafna saċerdoti oħra Awċejn u anke Maltejn. Kont narah qabel jgħid kelma Dun Mikiel kien jieqaf tgħid. U jibqgħu ċerti li dak il-ħin kien jistaqsi imma kieku Ġesu kif kien jirrispondi. Imma kieku Ġesu kif kien jaħsibha. Imma Ġesu x'kien jgħid. Dak kien Dun Mikiel. Bniedem integru. Bniedem li taf fejn int miegħu, bniedem trasparenti li minnu tara l-Vanġelu. Fih tidher il-kelma t'Alla. Tidher f'wiċċu, tidher f'ġismu, tidher fi kliemu, tidher f'emilu, fl-emozzjonijiet tiegħu, fil-mod ta' kif kien iġib ruħu. Min kien Dun Mikiel? Tieni pont fuq Dun Mikiel. Dun Mikiel kien bniedem mal-bnedmin. Kien bniedem li kien kapaċi jitkellem u jitkellem ma' kulħadd, ikellem lil kulħadd, jisma' lil kulħadd, miż-żgħir sal-kbir, u meta ngħidu l-kbir mhux biss fl-età. Imma saħansitra politiċi, saħansitra nies li għandhom il-poter, isqfijiet kardinali, Dun Mikiel kien kapaċi jisma' u jitkellem ma' kulħadd. Għaliex? Għax kellu s-sempliċità ta' bniedem li kien jirrispetta, kien jistma' lill-kbejr daqs iż-żgħir, liż-żgħir daqs il-kbejr. Kulħadd għandu dinjità. Id-dinjità ma tiġix skont id-degrees. Id-dinjità ma tiġix skont kemm għandek kontijiet il-bank. Id-dinjità ma tiġix skont kemm għandek poter. Id-dinjità tiġi għax int liben ta' Alla. U dejn Dun Mikiel kien jgħixha. Meta kont iltaqa' miegħu hawn minnkom hawnhekk li għandhom esperjenza ta' dak li qed ngħid, meta kont iltaqa' miegħu kont ħoss li d-dinja kollha issa m'għadix iktar importanti, int sirt l-iktar importanti għal Dun Mikiel. Lanqas hu nnifsu, lanqas l-uġieħ tiegħu, lanqas il-problemi tiegħu, imma int sirt l-iktar importanti għal Dun Mikiel. Mela Dun Mikiel kien bniedem integru għax kien ħaġa waħda ma' Alla. Dun Mikiel kien bniedem tal-bnedmin għax kien kapaċi jikkomunika, jirrelata ma' kulħadd, imma fuq kollox Dun Mikiel kien bniedem tal-batut. Min jaf kemm sema dbatija Dun Mikiel. Min jaf kemm ġar dbatija ta' nies f'qalbu Dun Mikiel. Min jaf kemm nies sabu l-mistrieħ meta kellhom iċ-ċans jaqsmu id-dbatija tagħhom, id-diffikultà tagħhom tal-moħħ, tal-qalb jew tal-ġisem ma' dan is-saċerdot qaddies. Nixtieq li llejla nitolbu lil Mulej biex jagħtina ftit minn dan l-ispirtu ta' Dun Mikiel. Kieku jkollna niġbru f'kelma waħda, hekk inħoss li lil Dun Mikiel nistgħu niddefenuh bħala il-bniedem illi dejjem fittex li jagħmel dak li jixtieq Alla. Il-bniedem li kontinwament f'ħajtu fittex li jagħmel dak li għaliex. Għax fehem illi Alla hu r-risposta mhux għax kien obbligat, mhux għax xi ħadd ordnalu, mhux għax hemm il-kmandamenti, le, mhux għalhekk. Imma x'fehem li Alla hu r-risposta ta' tgergejr tal-bniedem. Alla hu r-risposta tax-xewqat profondi tagħna li mbagħad iġeluna ma nkunux sew, iġeluna ngergru, iġeluna nixtiequ li nkunu aħjar. Dun Mikiel fehem illi tgergejr tagħna, ix-xewqat tagħna, it-talba profonda tal-bniedem issejb risposta falla u falla biss.